Żewġ żgħażagħ ġew arrestati b'rabta ma' serqa li wettqu tnejn fil-White Rocks fejn saħansitra użaw pistola b'wieħed mill-vittmi permezz ta' post fuq Facebook jirrakkonta dak li għaddew minnu u jgħid li wieħed mill-ħallelin ipponta l-pistola lejhom u weddidhom. Fi stqarrija l-Pulizija spjegat li wieħed miż-żewġ żgħażagħ arrestati għandu 18-il sena u residenti Raħal Ġdid u l-ieħor għandu 23 sena residenti ħal Tarċien. Huma kienu arrestati ftit tal-ħin biss wara li seħħet is-serqa mill-Pulizija mill-Skwadra ta' kontra reati violenti fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali f'ħidma konġunta mal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit u l-Pulizija tad-Distrett ta' San Ġiljan. Il-każ seħħ ftit wara Tliet ta' waranofsinhar kif il-Pulizija kienu informati fl-inħawi tat-Torri tal-Madlena fil-limiti ta' Pembroke 4 irġiel sfaw misruqa minn żewġ persuni u wieħed minnhom kien armat. Il-vittmi kienu żewġ Maltin ta' 46 sena residenti l-Ħamrun u l-ieħor ta' 64 sena residenti ta' Slima. Magħhom kien hemm ukoll Taljan ta' 61 sena residenti l-Ħamrun. Huma spjegaw il-Pulizija li waqt li kienu qegħdin jgħumu żewġ persuni b'wiċċhom motti resqu lejhom u talbuhom il-flus. Wieħed miż-żgħażagħ ħareġ pistola u punta lejn ras wieħed mill-irġiel. Ftit wara iż-żagħżugħ l-ieħor qabad basket ta' wieħed mill-vittmi u ħarab bih lejn inħawi ta' Baħar iċ-Ċaq. F'temp ta' satejn il-ħallelin ġew lokalizzati fl-akkwati tal-boat houses ta' Baħar iċ-Ċaq meta l-Pulizija nnutaw karozza b'żewġ żgħażagħ ġo fiha u laqajmu suspett. Mal il-Pulizija għamlulhom sinjal biex jifqu u ħarbu isuqu b'veloċità sakemm ġew iċċirkontati u pprovaw jaħarbu bil-ġeri iżda nżammu mill-ewwel u ġew arrestati. L-investigazzjonijiet dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.